Matul l-ewwel sena minn mindu daħal fis-seħħ lat dwar id-dipendenza fuq id-droga, il-Kummissarju tal-Ġustizzja, rwol maħluq minn dan l-istess att, semet 344 każ ta' pussess sempliċi ta' droga. F'13 seduta minn Settembru tas-sena li għaddiet sa Marzu ta' din is-sena, il-Kummissarju Vicky Scicluna semet każijiet t'individwi li nqabdu b'ammonti żgħar ta' droga u li weħlu multa minima mingħajr ma tħamġitilhom il-kondotta. Minn 344 każ, 86 minnhom kienu persuni ta' nazzjonalità barranija. 25 persuna kienu volontarjament irreferuti għall-għajnuna jew mitluba jattendu għal seduta oħra biex il-Kummissarju tkun żgurata li dawn il-persuni jirċievu l-għajnuna li jeħtieġu. Iżda l-għajnuna ulterjuri f'dan l-istadju tista' tkun rifjutata. Madankollu mat-tieni sejba taħtija l-għajnuna hija imposta u l-każ ikun referut quddiem il-Bord ta' Riabilitazzjoni mid-Droga ippreżedut mill-eks imħallef Giovanni Bonello. Sissa kienet persuna waħda biss li nstabet ħatja darbtej fi żmien ta' sentejn jew inqas, għalhekk ġiet referuta quddiem dan il-Bord. Il-Bord għandu poter li jimponi ċertu direttivi li waslu għal konsegwenzi jekk ma jiġux obduti mill-persuna. Dan il-Bord jisma' wkoll każijiet ġenwini ta' vittmi ta' droga mixlija possess aggravat. Meta l-Qorti tal-Maġistrati jidrilha li l-akkużat għandu dipendenza serja fuq id-drogi iżda għandu l-volontà li joħroġ mill-vizzju. Tul is-sena saru 79 talba għal referenza minn Qorti tal-Maġistrati għal quddiem il-Bord ta' Riabilitazzjoni mid-Droga. Minnhom kienu riferuti 14 il-każ u sissa 5 każijiet jinsabu fi stadju avanzat. Il-Ministru tal-Ġustizzja Owen Bonnici stqar li l-għan tal-liġi li persuna tingħata l-għajnuna flok tkun trattata bħala kriminal qed jintlaħaq. Liġi mill-karta għad-dinja reali meta titħaddem u mbagħad issib fejn tista' tkompli tiżviluppa u ttejjeb. U nixtieq nirringrazzja lill practitioners kollha imħallfin, maġistrati, avukati, social workers, anke nies fil-qasam tal-ġlida kontra droga li kellmuni tawni suġġerimenti u proposti li kollha tiġu konsidrati biex nibqgħu ntejbu din il-liġi ħalli tilħaq iktar ġid fis-soċjetà.